Nhar il-festa ta' San Pawl dan il-ħoss se jkun amplifikat bl-isparar tal-kanuni kollha tal-batterija tal-barakka ta' fuq tal-Belt Valletta. Dan biex tinżamm ħajja it-tradizzjoni antika Maltija li bdiet fi żmien l-Ordni ta' San Ġwan li nhar il-festi primarji bħal dik ta' San Pawl ikunu sparati t-tieri. Mario Farrugia, chairman tal-Fondazzjoni Wirtartna, fissrilna kif il-Maltin kienu jieħdu din id-drawwa bl-ikbar serjetà. Kienet kbira illi l-artillerija tal-Ordni kienet tispara xejn inqas minn 180 tir mill-fortizzi u anke minn din il-batterija fejn qegħdin aħna. Dak kien isir 3 darbiet fil-ġurnata. Però bħalhom kienu jisparaw ukoll 49 darba oħra tul il-kalendarju liturġiku kollu. U kienu jaħdu b'serjetà enormi, jekk kienu jkun hemm okkażjoni fejn għal xi raġuni forsi ma kienux ikunu sparaw dan kollu, kienet huma kbira. Tradizzjoni li kienet imponuta fuq il-kolonja Ingliża fis-sena 1800 u li saħansitra waslet għat tkeċċija ta' żewġ fizzjali protestanti illi irrifjutaw li onorawha. Farrugia spjega kif ma' żmien ma baqgħux jintużaw il-kanuni għall-isparar, iżda bdew jintużaw il-maskli li kienu użati mill-istat għal dawn il-festi. Dat wildet il-tradizzjoni u l-industrija tan-nar tal-festi sewwa. Pero fi żmien l-Ordni u anke f'parti kbira ta' żmien l-Ingliżi, il-produzzjoni tal-porvli ġew Malta ma kienx imħolli sewwa, u allura kienet ħaġa importanti ħafna u tkun irregolata mill-Gvern. U n-nies komuni ma setawx jagħmlu din il-biċċa xogħol. Però biż-żmien naturalment spiċċajna għat-tradizzjoni għandna llum. Illum il-ġurnata l-kanuni kollha jiġu sparati biss għall-festa ta' San Pawl u għall-Vittorja u f'okkażjoni ta' funeral statali jew meta jidħol bastiment ġdid fil-port. Min barra dan, għall-festa ta' San Pawl biss se jinfetħu wkoll il-mini ta' taħt il-belt li nbnew fl-1566. Se jkollhom ukoll l-opportunità pjuttost unika li ġaraw xi progressa minna fir-restawr tal-War HQ tunnels li jinsabu taħt il-barakka u mifruxin insomma taħt il-barakka f'parti kbira sostanzjali tal-belt li tkopri xejn inqas minn 28,000 metru kwadru propju kollu taħt l-art. Dan huwa l-ikbar kumpless taħt l-art li jeżisti Malta. Il-mini se jinfetħu għal viżiti mill-11 ta' filgħodu sal-4 ta' wara nofsinhar.